Din se tkun l-art li se tinbidel f'ċimiterju tal-annimali. Ċimiterju l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu għalhekk huwa pjuttost differenti miċ-ċimiterji li s-soltu familjari magħhom. Għal iżjed dwar dan tkellimna mal-perit Joe Camilleri. Il-perit responsabbli mill-ippjanar tal-post spjega kif l-art magħżula għal dan il-proġett ftaqa li fiha tomna. Bis-sistema li biha se jitħaddem il-post is-sidin tal-annimali se jkollhom ċans li jagħtu tislima iktar dinjituża lill-kelb jew qattus li tant ikunu ħabbu. Il-perit Camilleri fisser kif il-post se jitħaddem bħala krematorju. Le, dal-ċimiterju mhux se jkun hawn tfin. Kull ma ħajkunaw huwa inċineratur li jaħdem bil-gass b'mod l-iktar nadif bħala tinġis għall-arja. Iċ-ċimiterju bħala inċineratur ħajkun li l-annimal jinħaraq, l-irmit tiegħu il-sit l-annimal ikollu l-faċilità li jew jieħdu miegħu id-dar furna inkella ħajkunaw available pigeonholes fil-post innifsu. Minn dawn il-postijiet se jkun hemm 11,000 għalkemm ħarsa lejn il-pjanti turi kif dan il-post se jkun attrezzat b'iktar faċilitajiet. Kif qed naraw f'din medda ta' Tomna Art ħajkunaw dawn il-speċi ta' ringieli ta' pigeonholes fejn wieħed jista' jħalli l-annimal tiegħu. Fin-nofs għandna il-parti tal-kamra mortwarja fejn ħajkun hemm l-inċineratur, is-sanitary facilities, reception, cold rooms għall-eventwalità li l-annimal ma jinħaraqx dak il-ħin imma jitħalla l-ċertu ħin hemmhekk. L-approvazzjoni tal-MEPA tfisser ukoll li pajjiżna se jkun konformi ma' liġijiet Ewropej fejn għandu x'jaqsam tfin tal-annimali. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Rodrik Galdes sostna li l-pass li jmiss hu li jibda xogħol fuq il-proġett li kien ukoll wegħda elettorali. Issa ovvjament il-proċess minn issa l-qudiem ikun li noħorġu tenders għall-operat u anke l-bini ta' dan il-ċentru ċimiterju anke bil-partiċipazzjoni tas-settur privat fuq art tal-gvern li l-ħsieb tagħha huwa li dan il-proġett jitlesta minnu fih.